Il-Kabinet il-ġdid tal-Prim Ministru Robert Abela ħal ġurament tal-ħatra b'ċerimonja fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta biex issa l-ikbar kabinet fl-istorja ta' Malta se jkun jista' jibda uffiċjalment il-ħidma tiegħu. Kif tħabbar iktar kmieni, Chris Fearn se jżomm ir-rwol ta' Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa għalkemm waqt iċ-ċerimonja der miġbud, speċjalment wara li ħal ġurament. Il-Ministru Evarist Bartolot neħħa mill-edukazzjoni u se jkun responsabbli għall affarijiet barranin u Ewropej. Sinifikanti l-fatt li Owen Bonnici tneħħa minn Ministru tal-Ġustizzja, issa dan id-dekasteru mar fidejn Edward Zammit Lewis fil-waqt li Bonnici sar Ministru tal-Edukazzjoni. Edward Cicluna żamm il-Ministru għall-Finanzi, Michael Falzon żamm il-Familja fil-waqt li Ġustin Karwana żammet il-Ministeru għall-Għawdex. Michael Farrugia sar Ministru għall-Enerġija u l-Maniġjar tal-Ilma, filwaqt li José Herrera sar Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Carmelo Abela tpoġġa Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru filwaqt li Ian Borg żamm il-Ministeru għat-Trasport. Roderick Galdes sar Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali, Silvia Xkembri Ministru għall-Ekonomija, Giulia Farrugia Portelli Ministru għat-Turizmu, Aaron Farrugia Ministru għall-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar, Clint Camilleri Ministru għall-Politika Agrarja u Sajd, Drittijiet tal-Annimali u Protezzjoni tal-Konsumatur u Byron Camilleri Ministru għall-Intern. Stefan Zrinzo Azzopardi sar Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Clayton Bartolo nħatar Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjari, Clifton Grima żamm iż-żgħażagħ u l-Isport u Krista Ġus baqa' Segretarju Parlamentari għall-Artijiet. Silvio Parnis ħad Dekasteru tal-Anzjani li qabel kien fidejn Anthony Ġus Deċelis. Rosjan Kutajjar saret Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi bl-ewwel priorità tagħha se tkun l-implementazzjoni tal-liġi tal-kannabis. Teoda Battista se jibqa' Segretarju Parlamentari għall-Protezzjoni tal-Konsumatur u l-Indafa Pubblika filwaqt li Alex Muscat sar Segretarju Parlamentari responsabbli mill-bejħ tal-passaporti. Bekk, il-Kabinet se jkun magħmul minn 25 deputat u l-Prim Ministru, 26 b'kollox, li 17 minnhom se jkunu ministri. Kalkulajt l-ispiża kemm se tkun? Naħseb m'għamilx il-kalkolu li dan il-Kabinet għandu nieqes minnu l-konsulent legali tiegħu li qabel kont jien mela n-numru ġejn għandaqs, però se noqogħdu niġġieldu fuq wieħed jew tnejn lemulaw. Fil-bidu tal-leġislatura l-Kabinet kien magħmul minn 24 deputat li minnhom 14 kienu ministri, dan ifisser li l-ispiża pubblika komplet tisplodi l fuq. Inti mhux il-kwistjoni tagħna, ir-riżultat nara ftit sorpriża li qed noqogħdu nidħlu f'dal-exercise jekk dan huwiex kabinet ta' 26 u ta' qablu kienx 25. Jekk tot il-konsulent tal-kabinet kien ta' 26, dan huwa ta' 26, imma fuq qed nintilfu fuq persuna waħda ġifieri fuq spiża. Naħseb illum ir-reazzjoni tal-pubbliku hija waħda unanima. L-aħħar Gvern Nazzjonalista tal-2008 mmexxi mill-Prim Ministru Gonzi kien magħmul minn 8 ministri u 4 segretarji parlamentari. Intant f'dan it-tibdil kollu li sar mill-Prim Ministru d-deputati Anthony Ġus Deċelis, Glenn Bedingfield, Chris Cardona, Manuel Mallija, Joe Mizzi u Anton Refolo huma fost dawk li baqgħu l-art.